devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. L-għodwa tajba, nilqawkom għal-Quddisa tal-lum immexxija minn Monsignor Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat tad-Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. F'isem il-Mulej Ġesu li qam mill-mewt u li jinsab ħaj fostna anke f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa, insellem lil dawk kollha qed iseguna f'din it-trasmissjoni, speċjalment dawk li huma fid-djar tal-anzjani, fl-isptarijiet fid-djar, u l-aktar dawk li bħalissa jinsabu ma jifilħux, jinsabu muġwa. Ejjew f'Ġesu nsibu il-forza u l-qawwa tagħna. Ejjew nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna mal-Mulej Ġesu, ngħidu grazzi lil Alla ta' dak kollu li jkun qed jagħmel magħna anki ta' kemm jgħinna nġorru s-salib tagħna fil-ħajja tagħna. Tolbuh jgħinna ħalli ngħixu ħajja tajba. U li tolbuh ukoll inaddafna mid-djufijiet tagħna ħalli jkollna qalbna nadif għalih. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna d-nubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla, jifraħ dejjem il-poplu tiegħek biż-żożija mġejda ta' ruħu biex kif int sebbaħtna u sferraħtna mill-ġdid fil-grazzja li tajtna tal-adozzjoni, hekk ukoll b'qalbna qawwija fit-tama li stennew il-jum tal-qawmien mill-mewt. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, il-folla tal-Filippin għamet kontra Pawlu u Sila. Il-maġistrati ċartulhom ħwejjiġhom u ordnaw li jsawtuhom bil-bsaten. Wara li tawhom xeba sewwa, tefawhom il-ħabs u taw ordni lill-assis biex iħarishom tajjeb. Kif irċeva ordni bħal din, l-assis tefaħħom il-ħabs, il-ġewwanet, u qaflilhom saqajhom b'ċib tal-injam. Għal-ħabta ta' nofs il-lejl, Pawlu u Sila bdew jitolbu jfaħru l-Alla bl-innijiet u l-ħabsin jisimgħuhom. F'daqqa waħda sar terremot kbir li s-sisin tal-ħabs teżżu. Minnu fih il-bibien kollha nfetħu beraħ u nħall l-irbit ta' kulħadd. Kif l-assis tembaħ u ra il-bibien tal-ħabs miftuħa beraħ, silet is-sejf u kien se jneħħi ħajtu bidejh għax tħajjel li l-ħabsin kienu ħarbu. Imma Pawlu għajjad bleħenoli u qallu: tagħmel ebda ħsara lilek innifsek għax aħna il-koll hawn.
L-assis talab id-dawl, daħal jiġri, u mrijad bil-biża' inxteħed f'riġlejn Pawlu u Sila. Imbagħad ħarġhom barra u qalilhom: Sinjuri, x'għandi nagħmel biex insalvam? Huma weġbuh: Emmen fil-mulej Ġesu u issalva int u l-familja tiegħek. U ħabbrulu l-kelma tal-mulej lilu u lil dawk kollha li kienu f'daru. Dak il-ħin stess bil-lejl l-assis ħadhom miegħu, ħaslilhom il-ġrieħi u bla telf ta' żmien tagħmmet u niesu kollha. Imbagħad tellaħħom id-dar tiegħu, għamlilhom mejda u feraħ man-nies kollha ta' daru talli kien hemmen falla. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Mulej, il-lemenija tiegħek is-salvani. Flimkien, mulej, il-lemenija tiegħek is-salvani. Irrodlok ħar mulej b'qalbi kollha għaliex int smajt kliem fommi. Quddiem l-Allat irrid nannilek biċ-ċiflart nixteħed quddiem is-santwarju tiegħek. Flimkien, mulej, il-lemenija tiegħek is-salvani. Irrodlok ħajra t-tiba u l-fedeltà tiegħek għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, kattar lil qawwa f'ruħi. Flimkien, mulej, il-lemenija tiegħek is-salvani. Il-lemenija tiegħek is-salvani, il-mulej iżomm kelmtu miegħi. It-tiba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem, la titlaqx b'emil idejk. Flimkien, mulej, il-lemenija tiegħek is-salvani. Nibatilkom l-Ispirtu tal-verità, jgħid il-mulej, u jwassalkom għal-verità kollha. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Issa sejjer għand dak li bagħtni u ħadd minnkom ma jistaqsini fejn sejjer. Imma xettilkom dan qalbkom imtliet bin-niket. Madankollu ngħidilkom is-sewwa, jaqblilkom li jien mmur għaliex jekk ma mmurx id-difensur ma jiġix għandkom. Imma jekk imur nibatulkom. U meta huwa jiġi juri lid-dinja li għandha żball dwar id-dnub, il-ġustizzja u l-ġudizzju. Id-dnub filli huma ma jemnux fija, il-ġustizzja filli jien sejjer għand il-missier u intkomx se tarawni iżjed. Il-ġudizzju filli l-prinċep ta' din id-dinja waġa kundannat. Di li għadna kemm qrajna hija l-kelma tal-mulej Ġesu. Tifħir lilek Kristu. Kemm ħaġa sabiħa li aħna nintaqgħu flimkien għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija u b'mod speċjali għaliex din l-Ewkaristija tlaqqana ħafna ma' Ġesu fil-kelma u fl-Ewkaristija. U fil-kelma tiegħu bħalissa f'dan iż-żmien tal-Għid li għaddejjin fih, ħaġa sabiħa li fil-Vanġeli qed naqraw dak il-mument tant intimu li kellu Ġesu mad-dixxipli tiegħu, mal-apostli tiegħu fl-aħħar ċena. Fejn hemmhekk Ġesu jiftaħ qalbu. Dan Alla li sar bniedem jipprova jaqsam mal-apostli tiegħu l-esperjenza ta' Alla u jpoġġiha f'qalbu. Tantu hekk li hu kif rajna narħat li għadda jgħidilhom jien ma nsejħilkomx aktar għaddejja imma ħbieb. Għax kull ma smajt mant missieri jien għattulkom. Ġesu jiftaħ qalbu magħna. Ġesu jipprova jgħinna nifhmu din l-esperjenza tal-imħabba tal-Alla. U għalhekk San Ġwan fehem li meta kiteb l-ewwel ittra tiegħu qal dan li se ngħidulkom għax aħna din il-kelma ta' Alla rajniha ħajja. Rajniha, smajniha, missejniha,
u gawdejnija. U dan li qed naqsmu magħkom din l-esperjenza tal-imħabba tal-Alla. U llum kif nindunaw anki f'din l-esperjenza tal-lum, tal-Vanġelu tal-lum fejn Ġesu qiegħed jiftaħ qalbu, qed jgħidilna wkoll li Alla se jtina rigal ieħor. Alla li huwa 3 persuni, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu, it-3 persuni aħna lihom iċ-ċentru tagħhom. Aħna l-bniedem qiegħed fiċ-ċentru tal-imħabba tagħhom. Il-Missier li ħalaq lill-bniedem, ħalaq id-dinja ta' madwaru, l-Iben Ġesu li ġi biex jagħti ħajtu għalina u jisalvana mid-dnub u jagħtina l-ħajja, jqajjimna mill-mewt. U mbagħad anke l-Ispiritu Santu li Ġesu qed iwiegħed illum u qed nitkellmu fuqu f'dawn il-ġranet li ġejjin sal-festa tal-Għid il-50. Fejn Ġesu qed jurina li anke l-Ispiritu Santu dan Alla li se jkun anke rigal għalina u importanti, interessanti kif jgħid Ġesu kemm sabiħa. Importanti li tlaqien ħalli jiġu, ħalli jkunu li jarrifkom il-verità kollha, ħalli jkunu fil-qalb tagħkom. U din hija l-grazzja ta' dan l-Ispiritu Santu li rċevejna fil-bidu fejn il-50 fil-Knisja, però li aħna għandna ngawdu llum, mod speċjali l-ewwel nett fis-sagrament tal-Magħmudija fejn nirċievu l-Ispiritu tal-Alla fil-ħajja tagħna, fejn aħna verament kif jgħid San Pawl tempju ta' dan l-Ispiritu tal-Alla fil-ħajja tagħna. U mbagħad anki fil-Grisma tal-Isqof, dak is-sagrament fejn fih aħna stess niddeċiedu wara li nkunu tammidna però nkunu għadna trabi fejn aħna ta' żgħażagħ li nkunu issa niddeċiedu li dan l-Ispiritu ta' Alla din il-ħajja nisranija tagħna nippruvaw ngħixuha fil-milja tagħha. U għalhekk nirċievu anke l-qawwa tal-Ispiritu Santu. U din hija l-grazzja ta' dan Alla li jħobbna. Li jħobbna tant li jipprova jara kif se jiena, kif se nkunu verament nipparteċipaw f'din il-ħajja tiegħu. U dan hu s-sabiħ tagħna jekk aħna kemm il-darba kapaċi nduru leħ biex insibu din l-esperjenza tagħna. Rajna llum fl-ewwel qari kemm dan il-persuna li kien jieħu ħsieb il-ħabs meta ra din is-sitwazzjoni veru li l-apostli bħal San Pawl ukoll kellhom ibatu ħafna batija ta' persekuzzjoni, però mbagħad tinduna dan il-mument fejn Alla wirtjuri l-qawwa tiegħu anki f'din is-sitwazzjoni u meta ra dan il-persuna li jħossib il-ħabs dan il-miraklu, interessanti qallu x'għandi nagħmel biex insalva. U Pawlu qallu emmen u salva. Emmen f'Ġesu Kristu u salva. Kemm ħaġa sabiħa li jiena kapaċi npoġġi l-ħajja tiegħi f'dan Ġesu li verament jixtieq lili jagħmel id-differenza f'ħajti. Jagħtini din il-grazzja li nkun kapaċi jiena verament bl-esperjenza tiegħu inħoss din il-preżenza tal-Alla fil-ħajja tiegħi. Ejjew għalhekk ħuti verament kull wieħed u waħda minna nippruvaw li verament inżommu l-Ġesu fil-qalb tagħna, inħalluh jgħinna permezz tal-kelma tiegħu tal-Ewkaristija li se nirċievu, ħalli verament dan Ġesu jagħmel id-differenza fil-ħajja tagħna, ħalli ngħixu bih, ħalli nikbru fih, ħalli verament inħalluhu jiggwidana fil-ħajja tagħna, jiggwidana f'dak li hu tajjeb, f'dak li anki lilna stess jagħmlilna l-ġieħ. Meta dan Ġesu permezz tal-Ispiritu li batinna kapaċi kontinwament jagħtina d-dawl kif narfu fejn għandna nimxu. Kif qal Ġesu stess, jiena d-dawl tad-dinja, min jimxi warajja ma jimxix fit-tlam. U din hija l-grazzja. Dan hu li tappreżenta anki din ix-xema tal-blandum, dan id-dawl li ġie fid-dinja biex aħna ma nimxux fit-tlam. Jalla li kull wieħed minna kif qal Pawlu lil dak il-persuna li jħossib il-ħabs, emmen f'Ġesu Kristu u s-salva. Ejjew nitolbuh din il-grazzja ħalli l-kol kemm aħna insibu is-salvazzjoni tagħna. Insabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbijiet tagħna. Jekk nitolbu l-ewwel nett għal paċi fid-dinja. Għati l-grazzja lill-mexxija tal-ġnus ħalli jsibu soluzzjonijiet ta' paċi biex ma nħallux aktar bnedmin ibatu tbatija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal kull min bħalissa jinsab muġuħ, batut, fl-inkwiet, mdejja, biex int mulej tieqaf miegħu
u tagħtih il-grazzja li għandu bżonn biex fik isib il-qawwa tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-familji tagħna. Saħħaħna fir-rabta ta' bejnietna, fil-għożza ta' xulxin. U għatina l-grazzja li fidjarna jkollna ħajja il-preżenza tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li dalodu marru fuq il-postijiet ta' xogħol tagħhom. Ħarishom minn kull ħsara kemm fir-ruħ u kemm fil-ġisem. U għatihom l-għajnuna kollha tiegħek. Ħalli dak li qed jagħmluh b'servizz u nħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom. Iqaf magħhom mulej u għatihom l-għajnuna tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-iżjis mejtin tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dar ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Nitolbu l-Madonna tieħu ħsiebna u tħarisna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina bitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missieri li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sakrifiċċju għad jifħir il-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-Għid iqanqluna dejjem ħalli nroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-Għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Għid mxerret ma' kullu mkien fid-dinja, il-bledmin kollha jimtlew bilena u aħna flimkien mal-anġlu mal-qaddisin nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewit. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġarat il-ħajr, ta' li d-disċipli tiegħu u qal.
ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bledmin kollha għal-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan li għandna fostna fuq l-artal huwa l-istess Ġesu li qam bil-mewt u li jinsab ħajja lina f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tara li tolbu l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u mid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, aqgħada fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u li mamdin kollha. Ftakar fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom il-faħruk u sebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew npoġġu l-fiduċja tagħna f'dan Alla li huwa l-missier tagħna lkoll u ngħidu bil-qalb, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna d-dubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. U lej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Noffru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt l-inferet minnek. Dan hu Ġesu. Ħajja lina f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħenina aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla. Nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li biha niċċelebrawh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għall-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà tat-Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università tal-Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesina u qafmana, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santisma urina li inti jomna lik isma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien ta' Ġetsemani
u hemmhekk ereq l-araq tad-demm. Bissierna li inti fis-smawit jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحة علينا ولا تدخلنيش في التجريب إذ دهلسنا من الدنيا. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السياة الموتانا. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السياة الموتانا. أمين. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السياة الموتانا. أمين. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السياة الموتانا. أمين. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السياة الموتانا. أمين. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السياة الموتانا. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السياة الموتانا. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السياة الموتانا. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السياة الموتانا. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السياة الموتانا. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. كيف كم البدو والسوديم ويبقى الديم تديم. أمين. Marija Santissima ura li inti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tikun bnidek bħanna. U Ġesu tija għafrinna d-nubitna, eħlisna minna tal-infen, u l-ġenna l-erwih kolla, specialment dawk l-aktar għandhom bżon tal-ħnina tijek. It-tieni misteru ta' dbatija, bita sidna Ġesu rabtuħ ma' kolonna u sawtuħ. Bissierna li inti fis-smawit titqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid fis-sema jgħidu fl-art. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر المنوحة علينا ولا تدخلنيش في التجريب إذ دهلسنا من الدنيا. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السياة الموتانا. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السياة الموتانا. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السياة الموتانا. أمين. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السياة الموتانا. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السياة الموتانا. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السياة الموتانا. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السياة الموتانا. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السياة الموتانا. Slima għalik Marija bli grazza mimlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma urina l-inti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna mill-nar tal-infen, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija, meta l-sidna Ġesu poġġowlu fuq rasu kuruna tax-xewk. Missierna li jinti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-semej u fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għaffirna d-dubitna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina, u la daħalni fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denija. Slima lik Marija bil-grazza mli għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mli għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mli għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mli għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mli għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mli għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mli għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mli għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mli għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mli għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina l-inti jomna, għalik isma tal-btana Ġesu twilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna eħlisna min-nar tal-infen, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru ta' tbatija, meta l-sidna Ġesu għabbewh bl-għowda tas-salib. Missierna li jinti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-semej u fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għaffirna d-nubitna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazza mli għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mli għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mli għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mli għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazza mli għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima ura li inti jomna, għalik isma tal-btana Ġesu li twilet għalina, li tikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubitna, eħlisna minna tal-infen, u l-ġenel erwieħ kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu miet imsallab fuq is-salib. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semej u fl-ard. Ħobza ta' kuljum matina llum, għafrina d-nubitna bħalma nafru l-minuħa għalina, u la daħanli fit-tiġrib iżda ħlisna mid-dinja. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina ħajjaħlewa u tamatana. Slim għalik li kienajtu li xaħna turufnatu li teva, li let nitnedu aħna nikpu nofu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Ija mela fukata tagħna dawwalina u klejnitiek tal-ħnina, u rina wara dan it-turufnament, il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semej u fl-ard. Ħobza ta' kuljum matina llum, għafrina d-dubitna bħalma nafru l-minuħa għalina, u la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slim għalik Marija bl-grazza mlija l-mulejmiek, mberkin di fost nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marjom Malla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopa lina. Imqazza Alla. Itlopa lina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlopa lina. Om ta' Kristu. Itlopa lina. Om il-Knisja. Itlopa lina. Om tal-ħniena. Itlopa lina. Om il-grazzja talla. Itlopa lina. Om it-tama. Itlopa lina. Om li zet safja. Itlopa lina. Om li zet nadifa. Itlopa lina. Om muxebba. Itlopa lina. Om brateba. Itlopa lina. Om li tistoqli mħabba. Itlopa lina. Om tal-aġeb. Itlopa lina. Om tal-paririt tajjeb. Itlopa lina. Om ta' min ħalaqna. Itlopa lina. Om ta' min salvana. Itlopa lina. Xebba kollok aqal. Itlopa lina. Xebba li tisħol kull qima. Itlopa lina. Xebba li tisħol kull foħrija. Itlopa lina. Xebba kollok seta. Itlopa lina. Xebba kollok ħnina. Itlopa lina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlopa lina. Bela tal-qdusija. Itlopa lina. Tron tal-erf. Itlopa lina. Bidu tal-ferħtana. Itlopa lina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlopa lina. Amara ta' kull grazzja. Itlopa lina. Amara ta' kull tiba. Itlopa lina. Warda mistika. Itlopa lina. Tori ta' David. Itlopa lina. Tori tal-Lavorju. Itlopa lina. Dar ta' Deb. Itlopa lina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlopa lina. Bib tas-sema. Itlopa lina. Kewba ta' filgħodu. Itlopa lina. Saħħa tal-morda. Itlopa lina. Kien tal-mitimbin. Itlopa lina. Falax tal-migranti. Itlopa lina. Falax tal-mniktin. Itlopa lina. Għajnuna tal-insara. Itlopa lina. Sultana tal-anġli. Itlopa lina. Sultana tal-patriarki. Itlopa lina. Sultana tal-profeti. Itlopa lina. Sultana tal-apostli. Itlopa lina. Sultana tal-martri. Itlopa lina. Sultana tal-konfessuri. Itlopa lina. Sultana tal-verġni. Itlopa lina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopa lina. Sultana mnista minn l-ewwel teba. Itlopa lina. Sultana mtella s-sema. Itlopa lina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlopa lina. Sultana tal-familja. Itlopa lina. Sultana tal-paċi. Itlopa lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jisoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu il-għela ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħażina l-oħra li ġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusep. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawhem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi kun missiera lina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull denin. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastjan Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Pawl Missina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intkom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-allalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtidna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisra mud-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira u Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Makulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Giuseppe Arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.